Skont is-sit elettroniku Schengen News li tispeċjalizza fuq l-aħħar żviluppi dwar iż-żona Schengen, ħareġ li qed tiżdied ir-rata ta' rifjut tal-applikazzjonijiet tal-viża Schengen. Fost il-pajjiżi li l-aktar qed jirrifjutaw dawn it-tip ta' viżas hemm Malta. Iż-żona Schengen hija territorju fl-Ewropa fejn il-pajjiżi membri kif ukoll xi pajjiżi mhux membru tal-Unjoni Ewropea ineħħu kull kontroll tal-frontieri interni bejniethom biex bekk ikun hemm aktar moviment liberu tal-persuni. Skont Schengen News bħala medja, l-istati Schengen irrifjutaw 16.96% aktar viżas fl-2023 filwaqt li pajjiżna rrifjuta 36.81%. Malta għandha l-ogħla differenza meta mqabbla mal-2022. Fl-2023 l-Estonja hija t-tieni l-iktar pajjiż li rrifjuta viżas b'32.96% tal-applikazzjonijiet. Sa dan it-tant Malta irrifjutat 12,261 talba għal viża fl-2023 li jpoġġu lil Malta bl-ogħla rati ta' rifjut fost l-istati fix-Schengen. Minkejja dan, Franza irrifjutaw 436,893 filwaqt l-Ispanja rrifjutaw 251,470. Madanakollu ma rrifjutawx viżas daqs pajjiżna birati tagħhom ilaħqu 16.7% u 18.5% rispettivi. Il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ qal li dawn iċ-ċifri jitrattaw viżas tat-tip C li jippermettu li l-persuni li jidħlu fi żona Schengen għal massimu ta' 90 jum f'perjodu ta' 180 ġurnata. Pajjiżna għandu rata għolja ta' rifjut ta' dan it-tip ta' viżas minħabba qatt ta' raġunijiet fosthom li jkun hemm ħafna applikanti li jkunu jixtiequ jidħlu f'pajjiżi oħrajn taż-żona Schengen u ma jsibux appuntamenti fil-konsolati ta' dawn il-pajjiżi. Barra dan ikun hemm suspetti li xi applikanti jkunu jridu l-viżas taż-żona Schengen biex jibqgħu jgħixu fil-pajjiż saħansitra wara li tiskadi l-viża, filwaqt li applikanti oħrajn ma jkollhomx id-dokumenti validi meħtieġa. L-iktar pajjiżi li rrifjutaw viżas tat-tip C huma l-Alġerija, l-Indja u l-Libja. Ftit twila lejn l-2022 u l-2023 Malta kellha rati simili ta' rifjut u meta tqabbel mar-rati ta' snin ta' qabel barra l-2021 minħabba l-pandemija COVID-19 insibu li r-rata ta' rifjut kienet qed tiżdied.